Melvin De Bono, magħruf bħala l-Qus, baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mhix li bitraffikar ta' droga. L-imputat li għandu 30 sena u li jaħdem bħala bejjieħ ta' karozzi ċaħat li fil-possess tiegħu kellu 300 gramma droga kokaina. Huwa kien mixli li huwa riċediv minħabba li kiser il-kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest fuq 4 sentenzi differenti. Il-prosekuzzjoni fissret li l-pulizija kienet marfa b'mod konfidenzjali li kien se jsir traffikar ta' droga bejn żewġ persuni. Intqal ukoll li fuq l-imputat instabu 300 gramma kokaina. L-avukat difensur Franco De Bono stqarr li għalkemm l-ammont ta' droga mhuwiex żgħir lanqasu kbir ħafna. Id-difiża għamlet talba ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda. One News kien segwa l-arrest tal-Qus fħal qormi filmati esklusivi tar-arrest ukoll ta' diversi persuni brabta ma' traffikar ta' droga. 4 persuni tresqu l-bieraħ il-qorti brabta ma' rejds li twettqu mill-iskwadra ta' kontra droga. Il-qorti ddikjarat li l-arrest ta' 3 minnhom kien invalidu, filwaqt li l-persuna l-oħra ngħatat il-libertà proviżorja. Il-qorti li kienet ippreżeduta mill-Maġistrat Miriam Heyman ċaħdet it-talba li jagħmlu l-avukati ta' Jorgen Fenech biex jiġu żvelati ismijiet tal-uffiċjali tas-Servizzi Sigriti Maltin li għaddew informazzjoni li waslet għall-arrest ta' Fenech fl-2019. L-avukati ta' Fenech argumentaw li din l-operazzjoni kienet illegali, madankollu l-imħallef qalet li Fenech ġie arrestat meta kienet jipprova jaħrab mill-pajjiż u għalhekk huwa rilevanti jekk jiġu żvelati dawn l-ismijiet jew le. Il-qorti laqgħet it-talba ta' Jorgen Fenech li jingħata l-informazzjoni li ttieħdet mill-mobile ta' Keith Schembri. L-avukati ta' Fenech qed isostnu li fil-mobile ta' Schembri hemm informazzjoni li hija importanti għal każ tagħhom. L-avukat tal-Istat informa lil qorti li l-uffiċċju mmexxi minnu mhux se jkun qed jappella minn din id-deċiżjoni u għalhekk il-kummissarju se jkun qed jagħti din l-informazzjoni lill-avukati ta' Fenech anke jekk dan ifisser li l-investigazzjoni tiġi preġudikata. Il-qorti ordnat biex tiġi stabbilita l-lista ta' persuni li kienu ġew salvati mit-tanker El-Hiblu. Dan hekk kif kompla jinstema l-każ kontra 3 akkużati li qed ifittxu ażil u huma mixlija li ħatfu t-tanker. Il-qorti qed tipprova tisma' x-xhieda tal-immigranti kollha li kellhom x'jaqsmu f'dan il-każ li jmur lura għall-2019. Madankollu ma setax tiġi provduta lista ta' dawn il-persuni u dettalji magħhom. In-numru ta' immigranti jaqbes il-100. Uħut mix-xhieda li kienu fuq it-tanker qalu li ma jafux ħafna dettalji. Hawnhekk l-ispettur Omar Zammit stqarr li kien ra wieħed mix-xhieda jitkellem b'ċertu konfidenza ma' wieħed mill-akkużati.